Is-seba' mexxejja tan-nofsinhar tal-Unjoni Ewropea iffirmaw dikjarazzjoni konġunta fuq 29 prinċipju li fuqhom intlaħaq qbil. Fost l-oħrajn hemm dikjarazzjoni li Ewropa Magħquda hija t-triq il quddiem. F'dan l-isfond il-mexxejja jirreaffermaw il-pożizzjoni komuni dwar ħruġ bi ftehim mar-Renju Unit filwaqt li qablu li jintensifikaw il-pjanijiet ta' kontinġenza f'każ ta' nuqqas ta' ftehim. Ġie diskussu maqbul ukoll li l-Baġit Ewropew li jmiss għandu jkun wieħed li jkun jista' jindirizza sfidi komuni fost dawn issemma l-bżonn li jibqgħu sostnut il-politika ta' koeżjoni kif ukoll il-politika agrikola komuni tal-Ewropa. Il-mexxejja qablu wkoll dwar it-tkattir tas-suq uniku u li dan jipprovdi l-qafas ta' Ewropa iktar awtonoma ħalli bekk l-innovazzjoni permezz ta' oqsma bħal Distributed Ledger Technologies, il-5G, l-intelligenza artifiċjali u l-Internet of Things ikunu partijiet integrali mit-tkabbir tal-pajjiżi fin-nofsinhar tal-Ewropa. Dwar it-tibdil fil-klima l-mexxejja qablu li jkomplu jimplementaw il-miri tal-ftehim ta' Pariġi dwar it-tibdil fil-klima bilan li sas-sena 2050 jintlaħaq bilanċ bejn l-emissjonijiet mid-diossidu tal-karbonju u t-tneħħija tiegħu mill-atmosfera. F'konferenza tal-aħbarijiet fit-tmiem il-laqgħa f'Kastilja, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li se jsir enfasi fuq kwistjonijiet bħall-użu tal-plastik. Climate change or climate emergency, as it was mentioned, with issues relating to plastic pollution and the transformation on to e-car mobility. Ġieri affermat ukoll bżonn ta' prosperità fil-kontinent Afrikan. Dr. Muscat spjega li dan mhux biss minħabba l-isfida tal-immigrazzjoni, iżda li l-Afrika hija kruċjali għal stabilità fil-Mediterran u fl-Ewropa. We have also reiterated that points related to Africa and African policy should not be only related to migration, but Africa needs to be taken within a global context. Fuq il-kwistjoni tal-immigrazzjoni l-mexxejja ddikjaraw li r-regoli ta' Dublin iridu jinbidlu permezz ta' riforma fis-sistema komuni tal-ażil. Dan għandu jsir permezz ta' qafas leġislattiv ibbażat fuq responsabilità komuni u solidarjetà u rrid ikun priorità għall-Kummissjoni Ewropea li jmiss. Il-mexxejja Ewropej iddikjaraw ukoll l-appoġġ tagħhom għal Ċipru fid-dawl ta' kwistjoni li nqalet fl-aħħar jiem mat-Turkija dan hekk kif it-Turkija tħaffera l-gass fi bħra viċin ta' Ċipru. Huma talbu lit-Turkija sabiex tirrispetta l-liġijiet internazzjonali u l-prinċipju ta' relazzjonijiet tajbin bejn pajjiżi ġirien. Fil-konferenza tal-aħbarijiet tħabbar ukoll il-pajjiżi tan-nofsinhar tal-Mediterran qablu li jinbdew id-diskussjoni dwar paga minima komuni fl-Ewropa kollha, iżda rikonoxxew li din hija materja li trid tiġi diskussa fid-dettall mal-bqija tal-Istati Membri Ewropej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.